Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajja. Dan jgħid il-mulej: bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerrija lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol, hekk jiġri minn kelmti hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li joġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Iż-żerrija waqgħet far tajba u għamlet il-frott. Inti żżur l-art u ssaqqija u tanija bil-ġid tiegħek. Il-wied ta' Alla mimli bl-ilma, il-qamħ tagħhom ħejjejtilhom. Iż-żerrija waqgħet far tajba u għamlet il-frott. Hekk inti tħejja, issaqqi rraddiet u twitti t-tub tagħha, bl-irxix trattaba u tberkilha żrieraħ. Iż-żerrija waqgħet far tajba u għamlet il-frott. Fawwart is-sena bitjubitek, triqatek bil-ġid joqtru. Joqtru bin-nida l-merat tad-deżert u bil-ferħ jitħażmu l-għoljiet. Iż-żerrija waqgħet far tajba u għamlet il-frott. Il-merat jimtlew bl-imrieħel, il-widien jinksew bil-qamħ, jgħajtu l-koll u jannu bil-ferħ. Iż-żerrija waqgħet far tajba u għamlet il-frott. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jien għadni persważ li jitbatijiet ta' issa m'għandhom xejn x'jaqsmu mal-glorja li għad trid tidher fina. Il-ħlejjaq kollha qegħdin jistennew ħerqana ir-rivelazzjoni ta' Wlied Alla. Għax il-ħolqien jinsab taħt il-fruwa, mhux minn rajh imma minħabba dak li xeħtu taħta. Bit-tama li l-ħlejja huma wkoll għad ikunu meħlusa mill-jasar tat-taħsir u jiksbu l-ħelsien tal-glorja ta' Wlied Alla. Aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu s'issa jitnied bl-ġieħ tal-ħlas u mhux hu biss imma wkoll aħna li għadna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitniedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' wlied, il-fidwa ta' ġisimna. Allelujja, Allelujja. Iż-żerrija hija l-kelma ta' Alla u l-bidwi hu Kristu. Kull min jisib lilu għandu l-ħajja ta' dejjem. Allelujja, Allelujja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dakinhar Ġesu ħareġ mid-dar mar f'xatt il-baħar u qagħad bil-qiegħda hemm. U nġabru madwaru folol hekk kbar ta' nies li kellu jitla' fuq dgħajsa u jinżel bil-qiegħda fiha. In-nies qagħdu l-koll wieqfa fuq ix-xatt u beda jkellimhom fuq bosta ħwejjeġ bil-parabboli. U qalilhom: Darba wieħed bidwi ħareġ jiżra. U għaw jiżra xi żerrijat waqgħu mal-mogħdija, ġew l-għasafar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu fart kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malajr nibtu għax il-ħamrija ma kinitx fonda iżda mbagħad telet ix-xemx u nħarqu u nixfu għax ma kellhomx għeruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħonqhom. Imma oħrajn waqgħu fart tajba u għamlu l-frott minn 100, minn 60 u minn 30. Min għandu id-dnejn ħajjisma'. Dan huwa l-15 ħadd ta' matul is-sena u llum nisimgħu l-parabbola tal-bidwi li ħareġ jiżra. Il-parabboli huma stejjer b'tagħlima, xogħol il-bidwi wkoll jixħed iż-żerrija. F'din il-parabbola dan ħareġ jiżra. Din il-persuna hi xi ftit stramba, iż-żerrija tiswa l-flus, imma l-bidwi xeħed iż-żerrija ma' kullimkien. Fil-mogħdija, qalb il-blat, fix-xewk u fuq ħamrija tajba. Din il-parabbola istorja dwar il-grazzja. Alla huwa l-bidwi li jferrex iż-żerrija tal-imħabba ma' kullimkien. Alla jħobbna wisq u ma jistenna xejn lura. Ħafna jsibuha bitqila jħobbu b'dan il-mod. Aħna nħobbu li xi wħud u mhux l-oħrajn. Imma Alla qed isejħilna biex nħobbu lill-edewwa tagħna u lil dawk li ma jagħtuna xejn lura, manki jgħidu grazzi jew ma jħobbu nix lura u dan nagħmluh għax hu hekk iħobbna, iż-żerrija tispiċċa f'postijiet differenti u dawn il-postijiet huma bħal qlub tagħna
L-ewwel, iż-żerriegħa li tispiċċa fil-mogħdija hi bħal meta jkun hemm min jisma' l-kelma ta' Alla imma ma jifhimiex. Iż-żerriegħa ttir mar-riħ qabel tilħaq tikber, nistaqsu lilna nfusna. Jien qed nifhem il-kelma ta' Alla? Nitgħallmu nifhmu aħjar billi nitolbu, naqraw il-Bibja u nfittxu xi tfisser. Imbagħad, iż-żerriegħa li tispiċċa fil-blat bħal dawk li semgħu il-kelma u ħossuhom imħeġġa imma ma jqisuhiex l-aktar parti importanti ta' ħajjithom. Il-ħeġġa dwar Alla ma tantx iddum, speċjalment meta l-ħajja tkun iebsa. Nistaqsu lilna nfusna, qed nagħmel mill-imħabba ta' Alla l-aktar ħaġa importanti f'ħajti? Flok nagħmlu l-affarijiet ta' bil-fors, jew għax nibżgħu, jew għax inkunu rrabjati, nistgħu nagħmluhom għax inħobbu lil Alla, lill-oħrajn u lilna nfusna. Imbagħad, iż-żerriegħa li tispiċċa qalb ix-xewk turina kif hemm min jisma' l-kelma ta' Alla imma jiġi distratt mill-affarijiet tad-dinja. In-nies tinkwieta iżjed dwar ix-xogħol u l-flus u l-ħbieb milli dwar l-imħabba ta' Alla, imma rridu niftakru li dawn l-affarijiet mhumiex għal dejjem waqt li Alla Alla jxerred l-imħabba tiegħu fid-dinja fost il-bnedmin kollha u aħna nistgħu nkunu bħal ħamrija tajba, nagħtu widen, nifhmu, inqisu lil Alla importanti f'ħajjitna u nħallu mħabbtu tikber fina permezz tal-grazzja tiegħu. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!